Il-Malti jgħid li jekk trid tkun vili għall-inqas kun sottili. Madonokollu dan żgur li ma japplikax għaż-żewġ fazzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista, hekk kif esponenti mill-kap ta' Idrin Delija u dak ta' Simon Busuttil qattaw in-nofs tan-nar tal-ħadd filgħodu jinsulentaw lil xulxin fuq Twitter. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli, li ftit tal-jemilu ftaħar li tmun tal-Partit Nazzjonalista jinsab fideh, ħareġ battak sfrenat fil-konfront ta' David Take, wieħed mis-suldati tal-ex-kap Nazzjonalista Simon Busuttil. Fuq Twitter, Puli maddeja xejn jajjar lil Take kummedjant wara li kummenta fin-negattiv dwar artiklu tal-kap Nazzjonalista Adrian Delija fuq The Times. Din il-botta xelet argument jaħraq bejn iż-żewġ fazzjonijiet nazzjonalisti. B'Take jistaqsi lil Puli jekk għadux jitħallas mill-fondazzjoni għas-servizzi mediċi għal xogħol li ma jagħmilx. Fl-istess tweet, Take staqsa wkoll dwar iż-żewġ salarji l-oħra ta' Puli, dak ta' deputat parlamentari u dak ta' segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Take ma ddejaqx milli jgħid li Puli ma jiswix karlin. Viżibilment maħruq, Puli għażel li ma jweġibx dawn iż-żewġ mistoqsijiet u minflok għajjar lil David Take buffu. Min hawn il-qija komplett tisħon. B'Take jinsulenta lil Puli u jgħajru intolleranti u razzist. Puli rribat talura għal darb'oħra reġa' għajjar lil David Take imdejjaq u kummidjant li mhux kapaċi jdaħħaq lin-nies. Dan l-argument kompla jiżviluppa sakemm eventwalment Puli rtira għax qal li rid imur jiekol l-ikla ta' nofsinhar. Fl-aħħar ġimgħat il-kap Nazzjonalista Adrian Delija u ta' madwaru ipprovaw xejnu diskors dwar il-qasma interna li ħakmet lill-Partit Nazzjonalista. Madankollu, l-inċidenti li seħħew fl-aħħar ġimgħat komplew joħorġu fil-beraħ il-qasma interna fil-Partit Nazzjonalista. Intant, bħala parti mill-battalja għall-kontroll tal-Partit Nazzjonalista, Clyde Puli xogħol għall-Kummissjoni Elettorali tal-Partit. L-istess kummissjoni li ftit tax-xhur ilu widbet lil Adrian Delija fl-eqel tal-kampanja għall-kap tal-Partit. Dan l-attentat sar sabiex Delija jipprova jkollu kontroll assolut dwar l-għażla tal-kandidati tal-elezzjonijiet ta' Mejju li ġej. Madankollu, din id-deċiżjoni ma niżlet tajjeb xejn mal-Kunsilliera Nazzjonalisti, fejn pubblikament fuq Facebook ikkummentaw li din id-deċiżjoni tmur kontra l-istatut tal-partit u li jekk ma tinbidilx id-deċiżjoni huma kienu se jastienu milli jivvotaw fl-elezzjonijiet li ġejjin.